Hot il-Maltin għaw ċin u Ewropej. Illum flimkien, u ma' qodin ta' aħwa kuġini li aħna, għanatu l-axar t-slima l-sena 2023 u ħanilqaw l-sena ġdida 2024. Il-kontinent tagħna huwa pal familja waħda, bid-differenzi tagħna iżda distinti minn xuxin u kollha kemm aħna għandna ċelebrazzjonijiet speċjali tagħna. Però għataxiex, flimkien ma' qodin pal-aħwa u kuġini li aħna namlu noħolqu xi ħaġa straordinarja. Għax hekk kif nitlu fil-futur tagħna, ejja namlu wieda li ħanġibu l-aqwa interessi nazzjonali u soċjali tagħna għal ġieħ il-ġenerazzjonijiet tagħna tal-futur. Ikkuluriti bit-tapizzerija rikka Ewropea. Dis-sena ejja nieħdu ċans sabiex flimkien insaħħu l-aqda ta' bejnietna ħalli nipproteġu dak li hu ta' importanza għalina. Nixtieqilkom u nawguralkom l-isbaħ xewqat u s-saħħa għas-sena ġdida li fiha se imwettqu triq għal era ġdida ta' Ewropa tar-reġjuni u popli ħielsa. Ave.